Ġennaru Russu ta' 29 sena minn Napli u li joqgħod il-Qawra baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' traffikar u possess aggravat ta' droga u kif ukoll b'ħasil ta' flus. Huwa tressaq quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello il-ġimgħa wara nofsinhar. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Marketni Merċieqa u Justin Grek spjegaw kif wara investigazzjoni fil-15 Diċembru l-imputat ġie mwaqqaf u arrestat fin-Naxxar b'mandat ta' arrest. Fil-vettura tat-tip Seat li kien fiha u anke fuq l-imputat instabu diversi qrata ta' suspettata droga u 20,000 euro fi flus kontanti. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega kif minn hemm il-pulizija infurmat lill-imputat li se jsirulu tfittxijiet fir-residenza tiegħu u anke f'garaxx. Wara dawn it-tfittxijiet u aktar tard fit-tfittxija f'garaxx ieħor fl-Imsida, il-pulizija sabet madwar kilo u nofs kokaina u madwar 15 kilo kannabis b'valur fit-triq li jaqbes l-450,000 euro u nstabu wkoll 250,000 euro fi flus kontanti. Dan flimkien ma' ammont qawwi ta' boros bit-traċċi ta' kannabis. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll li aktar kmien illum ġiet arrestata tfajla tal-imputat u mhux esklus li jiġu arrestati persuni oħrajn hekk kif l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Kien hawn li l-prosekuzzjoni talbet sabiex il-qorti tifriża l-assi tal-imputat. Id-difiża oġġezzjonat għal dan madankollu l-qorti laqgħet din it-talba u ordnat li jiġu ssekwestrati l-flejjes u l-proprjetà tal-imputat. Id-difiża mmexxija mill-avukat Franco De Bono talbet għal-ħelsien mill-arrest tal-imputat. Dan raġuni li fuq il-każ hemm inkjesta u l-provi kollha ġew konservati u preservati u bekk m'hemmx riskju ta' intraġġ tal-provi. Dan fil-waqt ukoll l-imputat għandu fedina penali nadifa u ilu jgħix Malta għal 9 snin fil-waqt li għandu familja u rabtiet fil-komunità. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-gravità tal-każ u l-fatt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Apparti minn hekk il-prosekuzzjoni sostniet li għad hemm persuni li jistgħu jiġu arrestati bħalma ġiet arrestata tfajla tiegħu aktar kmien illum. Id-difiża hawn madankollu sostniet li ma hemm l-ebda garanzija li l-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin huma allaċċjati mal-imputat. Il-qorti wara li semmet l-argumentazzjoni miż-żewġ naħat tal-awla ċaħdet it-talba tal-ħelsien mill-arrest.